Il-ġimgħa ser ikun qed jidħol l-ewwel cruise liner f'pajjiżna mindu reġa' fetaħ il-Port il-Kbir. Madankollu għall passiġġieri kollha abbord ser jieħdlu fis-seħħ miżuri u protokolli stretti sabiex jassiguraw it-tnaqqis fit-tixrid tal-imxija COVID-19. Apparti li kull persuna se tiġi ttestjata qabel titlaq abbord il-vapur, jekk fuq il-vapur jirriżulta mqar każ wieħed biss fil-pożittiv għal COVID-19 ma jitħalla jinżel l-ebda passiġġier minn fuq il-vapur. Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb spjega wħud mill-miżuri li ser ikollhom jobdu dawk kollha li fil-jum tal-ġimgħa ser ikunu ġejjin fuq il-cruise liner MSC Grandiosa mill-Italja. Kull passiġġier li qed jitla abbord qed jiġi ttestjat. Il-vapur ħajabbi biss Taljani u aħna l-uniku pajjiż li barra mill-Italja li ħajjaf hawnhekk. Qabel jitniżlu l-passiġġier għall-kaptan irid jippreżenta wkoll dokument lill-awtoritajiet tal-port fejn fih jiddikjara li l-vapur huwa ħieles mill-mart. Fuq il-vapur se jkun hemm numru ta' protokolli oħra imħaddma brabta maż-żamma tad-distanza soċjali fosthom dwar l-imwejjed u d-dekċers u anke kif se jiġi servut l-ikel. Intant l-erba' fuq ix-xandir nazzjonali, il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet li saħansitra dawk li jkunu fuq il-krus u jippjanaw eskursjoni f'pajjiżna mhux ser jitħallew jitilqu għal rashom minn fuq il-vapur. Passiġġier li jinżel mill-cruise liner mhux se naraw ħtiela tela tal-Kurċifis fil-Florjana u jimxu waħdu l-belt, eċċetera. Min se jieħu excursion, eskursjoni lejn xi mużew partikolari, eċċetera, se jkun biss fit-trasport provdut mill-cruise liner u f'kull karozza ikun hemm 15-il passiġġier mill-istess cruise liner. Il-Ministru Farrugia qalet li l-cruise liner se jkunu qed jieħdlu fil-Port il-Kbir anke wara konsultazzjoni mas-Superintendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawxi. Il-cruise liner tal-MSC se jkun qed ibaħħar lejn Malta għaliex pajjiżna huwa wieħed mill-aktar pajjiżi siguri għal COVID-19. Dan il-cruise liner partikolari għażel li jinżel Malta mhux pajjiżi oħra minħabba s-safety illi toffri Malta.